Il-President tar-Repubblika ppreżentat mediċina li tikkura l-Hepatitis C lid-Dipartiment tas-Saħħa. Il-Hepatitis C hija infezzjoni li jista' jkollha konsegwenzi serji ħafna u fost oħrajn tittieħed f'ċirkostanzi fejn wieħed juża l-istess labar f'każ ta' droga, stess ma' persuni li jkollhom diġà xi mart, jew sansitra tista' tingħadda minn om lit-tarbija li se tkun għadha kemm titwieled. Il-valur tal-mediċina Hervoni li ngħatat mill-Malta Community Chest Fund illaħħaq €1,200,000. Il-President qalet li tinsab sodisfatta li wara sena u nofs ta' ħidma inkiseb prezz straordinarju għal din il-mediċina li tikkura l-marda kompletament fiktar minn 95% tal-każi. Fisret li dan seħħ wara diskussjonijiet ma' speċjalisti fis-settur ma' AM Manjon, distributuri tal-mediċina f'pajjiżna, u l-kumpanija globali Gilead. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn qal li mhux kull min ibati mill-Hepatitis C jieħu din il-mediċina. Fl-istess ħin tenna l-Gvern impenjat li joffri din il-mediċina permezz tas-Servizz tas-Saħħa Nazzjonali wara l-inkisbu rati tajbin mingħand min jimmanifatturahha.